Id-deal tal-isptarijiet kien maħsub b'mod li jfisser frodi. Il-beħ tal-isptarijiet tfassal sabiex jisraq lil Maltin €250,000 kuljum. Ma kull ġurnata li għalija Roberta Bella ma jiddeċidix qed inħallsu aħna. Dan intqal mill-kap tal-Partit Nazzjonalista Adrian Delija wara li aktar kmieni tlieta filgħodu l-Uffiċċju Nazzjonali tal-Verifika ħareġ rapport dwar l-MOU li kien sar mill-Gvern Laburista mal-Vitals Global Healthcare. Fir-rapport ingħad li l-Malta Enterprise ippuntaw subajhom lejn l-ex Chief of Staff Kastilja Keith Schembri wara li saħqu li kemm il-darba talbu informazzjoni lil Schembri dwar in-negozjati bejn il-Gvern u Vitals u kif seħħ il-kuntatt bejniethom. B'tara kollu l-bib tiegħu baqa' magħluq u żamm ħalqu misture. Għalaqstant ir-rapport illi ħareġ l-Awditur Ġenerali xeħed aktar dawl dwar lint moħbija tal-ex Chief of Staff f'dawn in-negozjati mal-investituri barranin wara illi sar magħruf illi Schembri iltaqa' mal-istess investituri fl-uffiċċju tal-Prim Ministru f'Kastilja qabel ma tfassal il-Memorandum of Understanding sigriet illi ġie ffirmat f'Ottubru tal-2014 xhur qabel ma ħarġet is-sejħa l-beħ ta' 3 sptarijiet. Dwar dan l-iskandlu kien il-kap tal-Partit Nazzjonalista nnifsu li fetaħ kawża l-qorti sabiex l-isptarijiet jirritornaw lura għand in-nies u l-flus misruqa jintraddu lura. F'intervista fuq Net FM, Adrian Delija ikkummenta wkoll dwar il-Kunsill Ġenerali u l-votazzjoni ta' tmiem il-ġimgħa u spjega r-raġuni għaliex dan mhux żmien li fih għandu jsir open contest ta' tmexxija tenna illi issa huwa żmien li nifukaw fuq il-ħidma li għandha twassalna sal-elezzjoni ġenerali. Adrian Delija qal li dan huwa żmien li nkomplu niġbdu aktar nies lejn il-Partit Nazzjonalista. U issa huwa propju il-moment illi nkunu verament il-partit tan-nies. Intant, f'intervista aktar qabel fuq l-istess stazzjoni, il-membru parlamentari nazzjonalista Claudette Buttigieg saħqet illi wara illi għaddi dan kollu il-Partit Nazzjonalista irid iqum fuq saqajh u għaldaqstant lil dawk li mhumiex tal-istess opinjoni tagħha tirrispettom għada u tibqa'. Hija tkellmet dwar l-importanza ta' vot favur elezzjoni għal kap. Dan fil-waqt illi l-membru parlamentari nazzjonalista Ivan Bartolo insista illi ħadd mill-grupp parlamentari nazzjonalista mu kontra xi ħadd, iżda saħaq illi kulħadd għandu għan wieħed l-interess tal-partit u tal-pajjiż. Iż-żewġ deputati fissru illi jiġri x'jiġri fit-tmiem il-ġimgħa fl-aħħar mill-aħħar xorta se jkunu ttesserati illi ser jagħtu l-għażla aħħarija tagħhom.